Anzjan Malti ta' 81 sena huwa il-ħames vittma tal-coronavirus f'pajjiżna e kif tilef ħajtu matul il-lejl illi għadda waqt li kienet jiġi rikoverat fl-isptar Karen Grek. Skont il-Ministeru tas-Saħħa, l-anzjan kellu komplikazzjonijiet oħrajn ta' saħħa. Sfortunatament għandna aħbar ħażina llum fejn riżulta raġel ta' 81 sena li huwa pożittiv li miet matul il-lejl. Din hija il-ħames mewt li kellna nies li kienu pożittivi u tilfu ħajjithom. Dan kien qed jiġi rikoverat bħala pazjent f'Karen Grek u hemmhekk aħna dan il-persuna skont l-informazzjoni wkoll li tawna t-tobba li kienu qegħdin jieħdu ħsibu u kien qed ibati b'diversi kundizzjoni oħra mediċi fosthom mart tal-qalb u mart ukoll respiratorju u anke mart tal-kliewi. Dal-persuna miet il-bieraħ matul il-lejl u ġie ittestjat u ħareġ pożittiv. Il-Ministeru appella mill-ġdid sabiex il-poplu jibqa' jsegwi l-appelli tal-awtoritajiet tas-saħħa. Għalaqstant din l-aħħar mewtaturi kif l-imwiet kawża tal-pandemija f'pajjiżna minn 482 każ pożittiv fil-maġġoranza tagħhom kienu pazjenti rikoverati minn qabel fl-isptarijiet tagħna. Satan it-tant flimkien mal-anzjan li sfortunatament tilef ħajtu fl-aħħar 24 siegħa minn 1218 test li twettqu irriżulta raġel ieħor pożittiv, Malti ta' 44 sena illi beda jħoss l-ewwel sintomi fit-3 ta' Mejju. Fil-waqt li fl-aħħar sigħat fiequ 4 persuni oħra sabiex bekk l-ammont totali ta' nies imfejqa f'pajjiżna huma 403. U l-każi attivi jammontaw għal 74 persuna. Waqt il-bulettin mediku, is-Superintendent ta' Saħħa Pubblika spjegat illi minkejja r-rilax ta' ċerti miżuri fosthom li vjaġġar bejn Malta u Għawdex u l-ftuħ ta' ħwienet meqjusa mhux essenzjali, il-persuni vulnerabbli għandhom jibqgħu id-dar u joħorġu biss għal bżonnijiet urġenti. Fosthom xiri ta' ikel jew mediċini. Rridu nibqgħu nipproteġu lil vulnerabbli, allura l-appell tagħna huwa li n-nies li huma vulnerabbli kemm jista' jkun joqogħdu d-dar u ma joħorġu biss fejn u ma jkollhom bżonnijiet li veru huma meħtieġa. Xorta n-nies vulnerabbli m'għandhomx jidħlu fi ħwienet li mhumiex essenzjali. Bħalma jgħid ukoll l-avviż legali, in-nies vulnerabbli għandhom kemm jista' jkun joqogħdu d-dar u joħorġu biss għall-affarijiet dawk li huma essenzjali. Professur Gawċi tkellmet ukoll dwar l-ilbes tal-maskri fejn fil-waqt li saħqet li bosta persuni li ħarġu matul il-jum ta' tnejn libsu tamir ta' protezzjoni hija ta' importanza kbira illi dawn jintlibsu sew. Importanti li daw jintlibsu u jintlibsu sew. Ġifieri hemmhekk nfakkarkom li rrid jitatta l-imnieħer, il-ħal u anke l-geddum. Ġifieri fl-ebda mument m'għandek tkun liebes maskla u tniżilha taħt l-imnieħer. Hija saħqet illi l-ilbies tal-maskri qed jiġi impost sabiex nipproteġu lil ħaddieħor u konsegwenza ta' hekk inkunu qed nissalvagwardaw lil nfusna. Mistoqsija minn Net News, il-Professur Gawċi saħqet illi la darba l-użu tal-maskri u l-visors fi ħwienet huwa obbligatorju mill-avviż legali hemm il-possibilità li sit l-istabbiliment jitressa il-qorti u sussegwentament jeħel penali jekk jikser dawn ir-regoli. Iva, jista' inti il-persuni jekk ikollok sitwazzjoni fejn ikollok stabbiliment fejn ma jkunx qed jimxi ma' dawn il-mużuri jista' eventwalment jittieħed il-qorti u mbagħad il-qorti tkun tista' tevalwa s-sitwazzjoni u anke tieħu l-miżuri li hemm bżonn. Spjegat ukoll li l-użu tal-maskri abbord il-karozzi tal-linja huwa obbligatorju u minkejja l-maskri xorta waħda tinżamm id-distanza ta' 2 metri bejn in-nies. Superintendent ta' Saħħa Pubblika stqarret illi sissa għadha ma saritx evalwazzjoni dwar jekk skola sajf għandix tinfetaħ jew le għax għad irid jiġi osservat l-andament wara ir-rilax tal-miżuri. U dwar l-awm qalet illi għalkemm mhux ipprojbit illi l-persuni jmorru jomu huwa importanti illi jżommu mal-miżuri soċjali kif stipulat fil-waqt illi għal darb'oħra appellat lil pubbliku sabiex ma joħroġ mid-dar għal xejn b'xejn.